grazzi lil Anne-Marie u lil Claire tal-istedina u kont se nibda ngħid li daqsxejn kommoventi għax kif forsi tafu irtirajt u issa din hija l-ewwel lecture li qed nagħti bħala anzjan irtirat. U wkoll għandi emozzjoni oħra għaddejja għaliex lilkom ilkoll nafkom bħala studenti, imissa qed nindirizzakom bħala professjonisti. U allura taf inti hemm ċertu sodisfazzjon li tara isu l-frott tax-xogħol tant sabiħek. Inħeġġiġkom ħafna li tagħmlu li pjaċir kbir li tinterrompuni u ssaqsuni waqt li għaddejja s-sessjoni. Forsi mhux daqshekk eleganti għar-recording, imma min ikun qed jisma' recording biss probabbilment għandu l-istess diffikultajiet jew viċin tagħhom ta' min ikun qiegħed isegwi. U li tgħinuni biex inkompli isu ċerti affarijiet li forsi minn għalija u maċari tatuni ċans aħjar biex nispjega b'mod iktar insomma ċar. Tajjeb, mela ħalli ma nitilfux żmien u nibda mill-ewwel. Uħud minnkom daw l-idejat semmawhom pratikament kif se ngħidhom. Oħrajn forsi mhux daqshekk li huma ikbar. Hawnhekk jiena naturalment però simplifikajt ħafna. Jiġifieri għalhekk importanti anke li wieħed isaqsi għax ippruvajt nagħmel bilanċ. Ovvjament żammejt frasi dak il-headings li għajt is-sillabu. U allura provajt inżomm bilanċ bej isu l-minimu li wieħed ikollu bżonn biex jifhem il-materjal u anki biex jgħaddih lit-tfal, lill-istudenti. U naturalment, kif naqbad ngħid, l-esiġenzi tas-suġġett illi kif tafu mhuwiex wieħed daqshekk sempliċi. U allura il-termini illi tajtuni biex nispjega bażikament b'xi eċċezzjoni żgħira kollha jidħlu taħt il-kappa tas-sintassi. Għalhekk jiena l-preżentazzjoni hawnhekk se jagħtilha s-sintassi. Tajjeb, ħalli nibdew mela. X'inhi s-sintassi? L-istudju ta' kif il-kelliem jgħaqqad il-kliem flimkien biex joħloq sentenza. Isu l-idea bażika hi li qed impoġġu kelma ma' kelma oħra. Però hemm orizzont fiha di, jiġifieri m'iniex qed ngħid wisqux. Hemm orizzont, jiġifieri kelma ma' kelma oħra kif? Kelma ma' kelma oħra fil-kuntest ta' sentenza. Jiġifieri meta ngħidu sintassi mill-ewwel naħsbu fis-sentenza, bażikament. Jiġifieri qed nistudjaw il-modi differenti li għandu għad-dispożizzjoni tiegħu il-kelliem biex kliem singoli, kliem individwali ipoġġihom flimkien f'messaġġ skont dak illi jrid jgħid. Mela, allura issa l-mistoqsija, allura x'inhi s-sentenza? U hawnhekk issa l-affarijiet isiru iżjed diffiċli. Is-sentenza hija sekwenza ta' kliem li l-kelliem nattiv iħoss bla ma jaf preċiż kif u għaliex. Naħseb l-istampa qed tagħtili biċċa mill dak li qed nikteb hawn, dak li ktibt. Mela, bla ma jaf preċiż kif u għaliex li tifforma espressjoni sħiħa. Mela, sekwenza ta' kliem li tifforma espressjoni sħiħa. Issa hekk jekk ma konniex nafu x'jiġifieri sentenza, qed nużaw espressjoni sħiħa u wkoll xi tfisser espressjoni sħiħa? Għandna problema ta' ċirkolarità. Qegħdin issa nippruvaw nispjegaw terminu. Imma b'terminu ieħor li wkoll għandu bżonn jiġi spjegat fil-fatt. Għandna nibdew bl-eżempju. U għandna hemmhekk il-qattusa qablet il-ġurdien. Min jafni fil-klassi jaf bil-qtates u bil-qtil u bil-qbit u fil-fatt biex tispjega anki verb tranzittiv il-kuntest ikun violenti ħafna drabi. Mela, nara ftit għaw kalli fwaħiltin, mux qed jgħoddi żomm.
Issa alright. Mela, issa ħan nippruvaw allura nifhmu x'jiġifieri espressjoni sħiħa. Din l-espressjoni sħiħa fis-sens li nixtiequ nfissru bħal pereżempju il-qattusa qablet il-ġurdien hija differenti minn sempliċi lista ta' kliem kwalunkwe qattusa, ġurdien, dundjan, qabdet, telaq. Issa xorta għandna problema, ma ġifieri qed nifhmu li altru tajt il-qattusa qabdet il-ġurdien u altru ngħid qattusa, ġurdien, dundjan, qabdet, eċetera. Fl-istess ħin imma għandna diffikultà fuq x'jiġifieri sħiħ. Mela, min xiex ġejja din id-differenza fil-ġudizzju tal-kelliem u ġejja bażikament mill-intonazzjoni. Right? Issa hekk irridu nifhmu. Jekk nippruvaw naqraw iż-żewġ sekwenzi kif kieku jgħidhom il-kelliem nattiv, anke jekk ma nagħtux każ it-tifsira, ninnutaw differenza naħseb dik kwalitattiva. Intom qegħdin tarawha l-kelma kwalitattiva għax bl-istampa bil-ritratti jew mhux qed nara. Enmeri, inti ma tistax neħħel il-xismu. Notaw differenza kbira għandna miktub. Kbira, all right. Notaw differenza. Intonazzjoni, semmek aħna għandna. Il-kelma kbira qiegħda tiġi qed tkun mottija mill-xismu tagħkom hawn, mill-ritratti tagħkom bażikament. Naħseb tista' tagħmilhom minimize, iċċekkinhom jew taħbihom. Iva, all right. Ħalli inti m'hemmx għalfejn tibqa' tara, issa mhux ma tibqa' tara l-uċuħ. Iva, all right. Grazzi, hekk għadni kemm għamilt. Thank you. Mela, qegħdin ngħidu illi din id-differenza fil-ġudizzju tal-kelliem illi dik li sejjaħni la sentenza jiġġudika li hija sħiħa, imma l-lista ta' kliem jiġġudika li hija lista hija mill-intonazzjoni. Il-kantilena partikolari fil-vuċi li takkumpanja kull waħda mis-sekwenzi ta' kliem aħna u nippronunzjawhom. Issa din l-imbirka intonazzjoni it-trabi u anki il-pets tagħna l-annimali jifhmuha din l-intonazzjoni, jifhmuha xi tfisser ħafna qabel ma jitgħallmu t-tifsira tal-kliem. U hawnhekk inħobb nagħti eżempju min jiftakarni fil-klassi jiftakru dan l-eżempju. Immaġina li jiena għandi pet kelb jew qattusa u qed inkellimha l-qattusa u qed ngħidilha rafrixi kemm inti gustuża, kemm nixtieq naqlalek għajnejk u naqtalek dembek u kemm nixtieq niġbidlek is-suf u nittifulek kollu. U l-qattusa naturalment tiġi biex noqgħod immellisa. Ovvjament il-qattusa mhix qiegħda tifhem il-kliem, imma qiegħda tieħu dik il-kantilena tal-vuċi assoċjata ma' ċertu tifsir. Issa, problema oħra, aħna x'in is-sentenza fid-dawl tal-lingwistika kontemporanja ippruvajna nagħtuha definizzjoni skont il-forma tagħha, forma sħiħa, forma identifikata bl-intonazzjoni. Tradizzjonalment, is-sentenza wieħed jiddefinija billi jgħid li tesprimi ħsieb sħiħ. Imma ħsieb sħiħ ukoll hemm problema kbira fiha għaliex jekk ngħidu s-sentenza hija sekwenza ta' kliem li tesprimi ħsieb sħiħ, kelma waħda tesprimi ħsieb sħiħ, eżempju kien nieħu il-kelma jinnaf dundjan, ma jiġinix frasi dundjan bla saqajn jew bla alla jew bla munqar, imma naħseb f'dundjan sħiħ. Allora x'in id-differenza bejn is-sħuħija tal-kelma dundjan u s-sħuħija tas-sentenza x'kienet qabel qattusa qablet il-ġurdien? Għandna problema. Il-problema hi illi għandna l-aspett tal-forma, l-aspett formali u l-aspett tat-tifsira, l-aspett semantiku. Issa daw fil-verità huma intrinsikament marbutin ma' xulxin. Imma fis-sintassi biex inkunu nistgħu nimxu fl-analiżi tal-lingwa, nippruvaw nifirduhom
kemm jista' jkun il-forma u t-tifsira. Allura x'inhi din id-differenza? Jiġifieri meta jiena qiegħed nibbaża id-definizzjoni tas-sentenza fuq l-intonazzjoni, qed niġġudika l-forma tas-sekwenza tal-kliem. Qiegħed ngħid illi din is-sekwenza ta' kliem partikolari Attusa qabdet il-Ġurdien għandha forma kompleta, għandha forma sħiħa. M'iniex qed ngħid qed tesprimi ħsieb sħiħ, għandha forma kompleta. Qed nitkellem fuq is-sura tagħha bħala għaqda ta' elementi u kif jitqiegħdu flimkien. Intri meta ngħid tesprimi ħsieb sħiħ, qiegħed b'xi mod ngħid xi ħaġa fuq it-tifsira tagħha. Nittama illi daw il-kunċetti ikunu iktar ċari issa meta nibdew daħlin fis-suġġett nkunu qegħdin napplikawhom. Hawnhekk qed ngħid jiġifieri il-forma u t-tifsir fl-aħħar mill-aħħar għandhom x'jaqsmu intimament ma' xulxin sewwa, imma fl-istudju sintattiku nippruvaw niffukaw kemm jista' jkun fuq il-forma tal-lingwa u mhux tifsira tagħha. L-intonazzjoni tgħidilna li sekwenza partikolari ta' kliem tifforma xi ħaġa sħiħa. Huwa fenomenu akustiku li għandu x'jaqsam mal-forma tas-sentenza u mhux mat-tifsira tagħha. Prof, għax anke naħseb li jekk nagħtu iżjed attenzjoni lit-tifsira flok lill-forma, inkunu iżjed qed immissu mal-prammatika le flok mal-semantika. Il-prammatika tintroduċi mbagħad livell ieħor għax inti ħanweġbek malajr, Massimiljana, grazzi ta' din il-mistoqsija. Aħna meta ngħidu t-tifsira ta' kelma, pereżempju, x'jiġifieri il-kelma ġurdien. Annimal berba' saqaj b'dembu twil illi ħafna tfal żgħar iħobbu jkollhom bħala pezz, imma l-kbar jabborruh u jistmerruh jippruvaw joqtluh, eċetera. Pereżempju, sewwa. Mela dik hija issu t-tifsira semantika tal-kelma ġurdien. Imma ħantik kuntest ieħor. Pereżempju, jekk jiena ngħidlek x'jiġifieri il-kelma sħana, inti tirrispondini bit-temperatura bla bla bla. Issa, jekk jiena qiegħed fl-eqel tax-xitwa u xi ħadd toġbu iħalli t-tieqa miftuħa u dieħel riħ kiesaħ qed ixoq il-għadam sewwa, u jiena f'dak il-ħin ngħidlu aj ma xi sħana hawn. Ovvjament hemmhekk qiegħed nilgħab bil-kliem. Jiena m'iniex qiegħed nuża t-tifsira semantika tal-kelma sħana, imma qiegħed nagħmel x'naqbad ngħid livell ta' tifsir li huwa l-ironija. Jiġifieri jiena mhux sħana hemmhekk li tajt imma bart ixoq il-għadam. Imma qed nuża l-ironija biex inkun iktar effettiv. Dik tiġi t-tifsira prammatika, differenti mit-tifsira semantika. Qegħdin niftehmu x'taħsbu. Huwa ċar l-eżempju? Iva, u anke fil-każ li biex nerġa' mural tal-Ġurdien li semmejt. Inti semmejt il-Ġurdien u tajt it-tifsira speċi tiegħu ta' xwieħed jifhem meta jgħid Ġurdien. Issa aħna nafu li daħlet ukoll fil-lingwa tagħna il-kelma Ġurdien li tirreferi għal Ġurdien tal-kompjuter ngħidlu jien, f'dak il-każ hemmhekk ukoll jidħol. Hemmhekk imbagħad għandna qisu l-użu metaforiku, daqsxejn differenti ma mill-użu tal-prammatika, ġifieri. Xorta. Ħanajlek Massimiljana, inti ftaħt hawnhekk suġġett li nistgħu nibqgħu nitkellmu fuq sa pitada ġifier minn ma nieqfu. Grazzi imma. Okay, tajjeb. Tajjeb. Mela, allura issa isu għandna biżżejjed armi f'idejna biex nibdew nattakkaw it-topics illi għandna hemmhekk insomma fis-sillabu. Ovvjament jiena m'iniex qiegħed nippretendi li intom daw l-idejat tgħadduhom l-tfal fil-klassi kollha almenu f'din il-format. Imma tajjeb illi bħala għalliema
intom ikolkom ħakma tal-kunċetti li hemm wara dak li se ngħidu issa. U allura nibdew bis-sentenza sempliċi. Mela, il-kelliem jaf il-lingwa nattivament u jaf meta jiltaqa' ma' sentenza u mhux ma' lista ta' kliem. Jaf, konvint, u il-kelliem bħala kelliem nattiv. Issa, però mhux biżżejjed li ngħidu iva ara din il-sekwenza ta' kliem hija sentenza. Għaliex hemm tipi differenti ta' sentenzi. Sentenzi sempliċi u sentenzi komplessi biex nibdew bl-ewwel qasma. Allura, x'inhi sentenza sempliċi? Sentenza sempliċi għandha essenzjalment żewġ partijiet. Għandha suġġett u għandha predikat. Ekku. Issa x'inhu s-suġġett? Is-suġġett huwa magħmul minn frażi nominali hemmhekk imqassar FN. Il-predikat u hawnhekk għandna issa nibdew nikkomplikaw. Il-predikat jista' jkun jew verbali jew mhux verbali. Ħanibdew ħaġa ħaġa. Il-frażi nominali bħala suġġett. U di tista' tkun ta' diversi tipi. Pereżempju nom waħdu, Attusa, Abdet Ġurdien. Jew nom propju, Hailey, Rad Ġurdien. Nom definit, il-Attusa Abdet Ġurdien. Nom pronom memus, Oħti, Rad Ġurdien. Nom kwalifikat bl-aġġettiv, it-tifla l-kuraġġuża Rad Ġurdien. Nibqgħu sejrin nomi koordinati, tifla u tifel Raw Ġurdien. Ara, dawn kollha minkejja li huma differenti minn xulxin, kollha għandhom komuni li huma frażi nominali qiegħda bil-funzjoni ta' suġġett ta' sentenza sempliċi. U tant possibilitajiet oħra, ġifieri nistgħu nitkellmu jiena ġurnata sħiħa fuq it-tipi differenti ta' frażijiet nominali li jista' jkollna, inklużi frażijiet nominali li ġo fihom ikollhom anke sentenza subordinata, pereżempju, ma daka mhux se nitkellmu fuqhom issa ħalli konna idea xi iżjed ċari. Issa il-predikat verbali, aħna għadna l-predikat jista' jkun verbali jew mhux verbali. Ħanibdew bil-predikat verbali. Essenzjalment il-predikat verbali huwa magħmul minn frażi verbali waħda, FV. Mela, allura, fil-frażi verbali jista' jkollna daw li xtelaw f'salt. Suppost telaw bil-floatin. Insomma, issa paċenzja. Fil-frażi verbali jista' jkollna verb wieħed waħdu. Pereżempju, inqabad, il-Ġurdien inqabad. Dik hija huwa predikat verbali. Imma jista' jkolli wkoll predikat li fih għandu frażi nominali. Abdet il-Ġurdien, il-Attusa abdet il-Ġurdien. Jista' jkolli wkoll iktar minn verb wieħed fil-frażi verbali, pereżempju, il-Attusa reġgħet bdiet tipprova tigref it-tapit. Issa ikolli nistqar illi dan huwa xogħol wieħed mill-areas illi bħalissa qed ikunu riċerkati fil-Malti. Saret kellna artiklu u saret teżi u hemm xi żewġ artikli oħra fuq hekk. L-analiżi għadha mhix ċara għal kollox di tagħha dan il-fenomenu. Reġgħet bdiet tipprova tigref it-tapit. Hemmhekk għandi frażi verbali waħda jew hemm xi ħaġa oħra għaddejja. Il-probabilità li hemm ħafna komplessitajiet għaddejjin li mhux se nidħol fihom hawnhekk. Imma għall-iskopijiet tagħna ħanieħu li l-Attusa reġgħet bdiet tipprova tigref it-tapit hija sentenza sempliċi għall-iskopijiet tagħna. Issa, predikat mhux verbali. U hawnhekk issa għandna wkoll noqogħdu attenti għat-terminoloġija li nużaw għax ħafna drabi it-terminoloġija nisbaljaw. Mas-suġġett tas-sentenza ikun hemm espressjoni li mhux verb imma issa l-kruċjali alla volja m'hemmx verb f'din is-sekwenza, is-sekwenza kollha tirċievi l-intonazzjoni ta' sentenza normali. Innutaw qed nerġa' mmur għall-kriterju tal-intonazzjoni. Pereżempju, ħuh, perit,
Il-Maltin huma konvinti mingħajr ma jafu għaliex illi s-sekwenza ta' żewġ kelmiet ħuħ perit hija sentenza sħiħa. Brook, l-iskola, l-istess. Żewġ kelmiet waħda minnhom bl-artiklu sewwa u aħna konvinti li dik hija sentenza sħiħa. X'qed ikkonvinċina? L-intonazzjoni. Jiġifieri ħuħ perit qed intiha intonazzjoni daqs li kieku kienet ħuħ qabad il-ġurdin. L-istess intonazzjoni preċiż. Hija l-intonazzjoni li qed tmexxini bħala kelli nattiv. Issa dak kien predikat nominali, perit u l-iskola. Jista' jkolli predikat aġġettivali, ommi għajjiena. U hemm tipi oħra ta' predikati, pereżempju, jista' jkolli frażi prepożizzjonali, pereżempju Mark fuq il-bejt. Innutaw kull darba l-intonazzjoni qed tirrassikurani illi hawnhekk għandi sentenza sħiħa kompleta ma jonqosha xejn. Issa, mod fakultattiv normalment jista' jkollna espressjoni oħra bejn is-suġġett u l-espressjoni li mhux verb, imma din hija fakultattiva. Pereżempju, flok ngħid ħuħ perit nista' ngħid ħu huwa perit. Flok ngħid Brook l-iskola nista' ngħid Brook qiegħda l-iskola. Flok ommi għajjiena nista' ngħid ommi hija jew tinsab għajjiena. Però dawn huma espressjonijiet fakultattivi għall-inqas fis-sentenza fil-forma pożittiva għax imbagħad meta din is-sentenza nbiddilha u nagħmilha mistoqsija jista' jkolli espressjoni pereżempju Brook qiegħda l-iskola. Fejn qiegħda Brook? Hemmhekk ma nistax ngħid fejn Brook, irrid ngħid fejn qiegħda l-iskola. Imma dak mhux se nidħol fihom hawnhekk. Hija kwistjoni oħra. Mela, sissa rajna is-sentenza sempliċi li għandha frażi nominali bħala suġġett. U mbagħad bħala predikat jista' jkollha jew frażi verbali jew inkella frażi mhux verbali qed niġborha hekk dak il-mod. Issa, allura mis-sentenza sempliċi issa jridu ngħaddu għas-sentenza komplessa. Jekk joġobkom nerġa' nfakkarkom min jixtieq isaqsi veru nieħu gost li ttuni ċans biex nispjega ulterjorment. Is-sentenza komplessa. Issa, f'sentenza komplessa ikolli sentenza prinċipali flimkien ma' sentenza subordinata. Waħda jew anki iżjed. Eżempju, il-qattusa qablet il-ġurdien li kien kiel il-ġobon. Din hija hawnhekk issa sentenza komplessa. Kif naf li hija sentenza komplessa? F'dal każ għax għandi bażikament żewġ frażijiet verbali. Għandi qabdet il-ġurdien u kiel il-ġobon. Ma jistax ikolli iktar minn frażi verbali waħda f'sentenza mela jekk hawnhekk għandi tnejn bil-fors għandi żewġ sentenzi. Tlaqt mix-xogħol malli saru l-erba'. L-istess, sentenza komplessa. Tipikament, sentenza prinċipali tirċievi intonazzjoni li turik li tista' toqgħod waħedha. Pereżempju jiena nista' ngħid il-qattusa qabdet il-ġurdien full stop. Tlaqt mix-xogħol full stop, m'għandix għalfejn inkompli. Dik hija s-sentenza prinċipali, almenu f'ħafna każijiet. Intri, sentenza subordinata ikollha intonazzjoni li turik li ma tistax toqgħod waħedha. Pereżempju, li kien kiel il-ġobon. Li kien kiel il-ġobon, tistenna xi ħaġa oħra. Ma li saru l-erba'. Ara, ma nistax inħalliha waħedha dik. Ġifieri l-intonazzjoni hawn qed terġa' tgħinna biex niddistingwu bejn sentenza prinċipali u sentenza subordinata fih dan sentenza komplessa. Iżjed. Jista' jkollna sentenza komplessa biktar minn sentenza subordinata waħda. Pereżempju, il-qattusa qabdet il-ġurdien li kien kiel il-ġobon. Meta reġa' daħal fil-ċina kellu ħafna ġuħ. Ara, u issa hemmhekk għandi sentenza komplessa bi tliet sentenzi subordinati. U il-ħaġa affaxxinanti illi mill-bidu ta' dik is-sentenza komplessa, il-qattusa qabdet il-ġurdien sa l-aħħar biċċa sa ħafna ġuħ,
L-intonazzjoni l-intija hija preċiż bħala pattern tal-intonazzjoni li jagħti l-sentenza sempliċi. Il-qattusa qablet il-ġurdin. Native speaker jaraf dan il-pattern u jserraħ moħħu tantu hekk li jiena nista' anki nagħmel kliem jew ħsejjes li ma jfissru xejn u bl-intonazzjoni xorta qed infissirlek li qed ngħid sentenza, pereżempju nararararara. Ara, qiegħed nuża l-intonazzjoni ta' sentenza sħiħa biħsejjes li laqqas biss jeżistu fil-Malti. Però l-intonazzjoni hija kompletament Maltija u tarfuha bħala native speakers. U allura issa niġu għal tipi ta' sentenzi subordinati. Ma ninsewx mela illi kellna sentenza sempliċi versus sentenza komplessa, iddistingwejna żewġ tipi ta' sentenzi sempliċi, dawk li huma verbali u dawk li mhumiex verbali, u tkellimna fuq sentenza komplessa li jista' jkollha sentenza subordinata waħda ġo fiha jew inkella anki iżjed. U issa allura wasal il-mument li nħarsu ftit lej tipi differenti ta' sentenzi subordinati. Issa hekk interessanti illi għandna isu parallel bejn il-partijiet tad-diskors u t-tipi differenti ta' sentenzi subordinati. L-ewwel nett, f'ħafna lingwi għandna, f'ħafna mhux f'kollha, għandna 4 tipi prinċipali ta' partijiet tad-diskors. Il-nom, il-verb, l-aġġettiv u l-avverb. Ħafna lingwi daw insibuhom, però mhux fil-lingwi kollha. Pereżempju, fil-lingwi semitiċi u anke fil-Malti, fil-parti speċjalment semitika tiegħu, l-avverb huwa rari bħala forma. U hemm lingwi li addirittura m'għandhomx avverbi xejn. Jew hemm lingwi li m'għandhomx lanqas aġġettivi, pereżempju. U allura mekkaniżmi kif jesprimu kwalitajiet u manieri, eccetera. Fil-każ tagħna imma nistgħu ngħidu naċċettaw illi għandna dawn l-4 partijiet tad-diskors prinċipali. Naturalment mhux qed ngħid li m'għandniex partijiet tad-diskors oħra, bħal prepożizzjonijiet, interjezzjonijiet, eċetera, ma qed ngħid illi ishom dawn huma l-4 prinċipali. Għandek il-verb, għandek il-nom, l-aġġettiv u l-avverb. Issa, jekk il-verb mhux inħalluh barra, ma ġifieri kif naqbad ngħid, diku jaħasraw hekk kelli daqsxejn il-possibilità li nikteb, kont forsi nitkellem mument fuq il-verb bħala il-pern li fuq u id-dur l-istruttura kollha tas-sentenza. Aħna mdorrijin, per eżempju, aħna mdorrijin nagħtu importanza ħafna lil frażi nominali, speċjalment il-frażi nominali li tkun is-suġġett. Per eżempju, jekk jiena ngħid oħti mbagħad il-verb ma nistax ngħid qabad, irid ngħid qabdet il-ġurdin. Ġifieri isu is-suġġett jiddetta lill-verb kif għandu jkun. Ġifieri il-forma qabdet fis-sentenza oħti qabdet il-ġurdin tiddependi, almenu hekk jidher, kompletament mill-fatt li jiena għażilt suġġett li huwa singular femminil. Kieku kien is-suġġett singular maskil kien ikolli qabad u kieku kien plural kien ikolli qabdu. U allura minn din il-perspettiva jidher li l-frażi nominali tas-suġġett issa qed tiddetta il-forma tas-sentenza. Ma fil-fatt mhuwiex hekk fuq livell iktar profond, huwa l-verb, huwa n-natura tal-verb li jiddetta il-forma aħħarija tas-sentenza biex nantiċipa ftit. Pereżempju, jekk jiena ngħid, jekk jiena nagħżel naf pereżempju il-verb miet, awtomatikament għandi post biss għal frażi nominali waħda li hija s-suġġett. Pereżempju,
mietet il-qattusa. Il-qattusa mietet. Ma nistax ngħid il-qattusa mietet il-ġurdien. Biex jiena nesprimi relazzjoni bejn żewġ frażijiet nominali, ikolli nażel bil-fors tip ta' verb li ngħidulu tranzittiv, bħal pereżempju il-qattusa qabdet il-ġurdien. Allura, fil-livell profond ta' kif aħna niffurmaw is-sentenzi huwa l-verb l-għażla ta' qabad u mhux ta' miet, illi qed iħallini mbagħad ulterjorment nażel żewġ frażijiet nominali, għax kieku għażilt miet kien ikolli post biss għal frażi nominali waħda. Allura, dan biex ngħid biss, jiġifieri li l-verb, il-parti tad-diskors nsejħula l-verb, għandha importanza straordinarja illi ma tikkumparax mal-partijiet tad-diskors l-oħra, sewwa. U allura, jekk issa nħallu barra l-verb allura bħala l-pern tas-sentenza, jibqa' għandna 3 partijiet tad-diskors li huma in-nom, l-aġġettiv u l-avverb. U oħroġ il-għaġeb ma' kull waħda minn dawn il-partijiet tad-diskors prinċipali jikkorrispondu tipi differenti ta' sentenzi subordinati. Mela, man-nom, l-aġġettiv u l-avverb, mela se nsibu issa sentenza subordinata nominali, sentenza subordinata aġġettivali u sentenza subordinata avverbjali. Issa daw hawnhekk naturalment hawn foresta sħiħa ta' possibilitajiet, jiena se nitkellem biss fuq jekk ikun hemm mistoqsijiet nieħu gost anzi nweġġibhom imma ħanżomma sempliċi għalissa u mbagħad naraw daqsxejn. Fil-prinċipju, dik il-kelma fil-prinċipju importanti għax meta niġu mbagħad assiju no fid-diskors attwali hemm ħafna diffikultajiet, ħafna minnhom għadna ma nafux is-soluzzjoni tagħhom kif nanalizzawhom ukoll biex inkun onest. Għalkemm għamilt ħajti nanalizzhom daw is-sentenzi, nista' nistqarbuċċi minn quddiem li hemm ħafna li ma nafux milli affarijiet li nafu fuq is-sintassi tal-Malti f'dan il-qasam. Mela, fil-prinċipju kull waħda minn dawn it-tipi ta' sentenza subordinata tista' toqgħod flok il-parti tad-diskors korrispondenti tagħha. Ħanibdew. Sentenza subordinata nominali. Flok il-frażi nominali ċajta fis-sentenza in-nannu qal ċajta. Araw, għandi ċajta, il-frażi nominali ċajta. Skużawni rrid ngħid ħaġa. Għalkemm ċajta hija nom, jiena xorta qed nuża terminoloġija frażi nominali għaliex kif naqbad ngħid. Min jafti tal-ġebra, għandna variable, ġifieri veru li jien hemmhekk qed ngħid ċajta biss, qed ngħid nom biss, imma slott huwa frażi nominali, pereżempju jista' jkolli qal ċajta goffa. Jew nkella qal ċajta li ma ddaħħax. Ġifieri hemm ħafna possibilitajiet. Ġifieri veru li preżentement dik is-slott qed nokkupa b'nom biss, imma s-slott hija ta' frażi nominali bil-ramifikazzjonijiet kollha li jista' jkollha. Mela jien għandi frażi nominali f'dal każ oġġett tal-verb qal. Qal ċajta. Issa, flok dik il-frażi nominali ċajta, ara x'se jiġri? Għandi sentenza komplessa, in-nannu qal u flok ċajta issa għandi li l-qattusa qabdet il-ġurdien. Ġifieri, dik is-sentenza subordinata qiegħda hemm timla s-slott f'dan il-frażi nominali li qabel kienet qed timliha nom qed timlih nom sempliċi. U għalhekk allura din is-sentenza nsejħula sentenza subordinata nominali li funzjonalment qiegħda flok nom. Skużaw. Għandna allura din is-sentenza subordinata nominali li l-qattusa qabdet il-ġurdien. Innutaw illi l-intonazzjoni jew qed turini li din sentenza subordinata ma tistax toqgħod waħedha li l-qattusa qabdet il-ġurdien. Ħankomplu bit-tipi l-oħra. Sentenza subordinata aġġettivali. Issa għandi frażi aġġettivali. L-istess qed nuża frażi aġġettivali u mhux aġġettiv għall-istess raġuni għax dawn huma variables u inti jista' flok sempliċi aġġettiv
jista' jkollok ħafna affarijiet oħra bil-funzjoni aġġettivali. Ir-raġel xieħ irrakkonta storja interessanti. Issa ra flok xieħ se nagħmel. Ir-raġel li kellu ħafna esperjenzi irrakkonta storja interessanti. U hawnhekk issa flok l-aġġettiv xieħ għandi is-sentenza subordinata li kellu ħafna esperjenzi. Sentenza subordinata aġġettivali. Qed insejħilha aġġettivali purament għaliex qed tidħol flok frażi aġġettivali. Okay? U jonqosna l-avverbjali issa. Issa daw naturalment kif għadt fil-Malti għalmenu Malti Semitiku l-avverbi huma rari, imma għandna xi ftit, pereżempju kmieni, u qed nuża dik, it-tfal qamu kmieni. Issa flok l-avverb kmieni ndaħħal it-tfal qamu ara flok kmieni se ngħid biex imorru jistgħu ma' sħabu. Mela, is-sentenza subordinata biex imorru jistgħu ma' sħabhom ngħidula sentenza subordinata avverbjali għaliex għandha l-funzjoni ta' avverb. Toqgħod flok avverb. Naturalment hawnhekk għażilt avverb sempliċi għaliex kif għadna flok avverb sempliċi fil-Malti jista' jkollna ħafna affarijiet oħra, frażijiet prepożizzjonali, pereżempju it-tfal qamu fis-sitta ta' filgħodu. Fis-sitta ta' filgħodu hija frażi prepożizzjonali imma bil-funzjoni avverbjali. Imma dak mhux se nidħol fihom għalissa jekk ma jkollix mistoqsijiet fuqhom. Issa, innotaw illi meta konna qegħdin nagħtu daw l-eżempji ta' sentenzi subordinati deru xi konġunzjonijiet. Issa, tip ta' konġunzjoni li ntqajna magħha s'issa hija l-konġunzjoni subordinattiva. Sentenzi subordinati ikollhom espressjoni li tintroduċihom u di tissejjaħ il-konġunzjoni subordinattiva. Innotaw il-kelma konġunzjoni hemmhekk tfisser tip ta' għaqda. Qed naqqad xi ħaġa nikkonġunġi. Dal-każ naturalment qed nikkonġunġi sentenza subordinata ma' sentenza prinċipali. Għandna każijiet ta' sentenzi komplessi li ma jkollhomx konġunzjonijiet subordinattivi fihom imma dawk ħallejthom barra naturalment f'dan il-livell nippruvaw nżommu l-affarijiet sempliċi kemm jista' jkun. Imma ma nistax ma ngħidix għax l-istampa li qed intikom hija stampa verament falsa tal-affarijiet. Mela, intqajna mal-konġunzjoni li u hekk għandna diffikultà għax il-konġunzjoni li tintroduċi kemm sentenza subordinata nominali kif ukoll sentenza subordinata aġġettivali. Naturalment hemm metodi kif wieħed jiddistingwi bejniethom jekk jkunx qed jintroduċi sentenza subordinata nominali jew aġġettivali, ma dak mhux se nidħol fihom hawnhekk jekk ma jkollix mistoqsijiet fuq hekk. Bl-Ingliż huwa daqsxejn iżjed faċli f'dal-każ qed ngħid li tiddistingwi bejn sentenza subordinata nominali minn aġġettivali għaliex tipikament għalmenu f'ċertu varjetajiet ta' Ingliż għal sentenza subordinata nominali jużaw that. Per eżempju, I know that he came. Imma għas sentenza subordinata aġġettivali ikollok jgħidulhom WH, who, where, what, which, daw normalment insomma li jiddiskutu. Fil-każ tagħna daw il-każijiet fil-maġġoranza ta' każijiet konna dejjem li kemm għas sentenza subordinata nominali kif ukoll għas-sentenza subordinata aġġettivali. U mbagħad għandna konġunzjonijiet avverbjali bħal pereżempju malli, biex, mbagħad għandek għax, kif, meta, talli, eccetera. Daw kollha introduċu sentenza subordinata avverbjali ta' ċertu tip. Per eżempju, biex tintroduċi sentenza subordinata avverbjali ta' skop. Per eżempju, tela biex jilħaq jasal.
jew inkella għax tintroduċi sentenza subordinata avverbjali li tagħti ir-raġuni. Għad bil-qiegħda għax għajja. Kif tintroduċi sentenza subordinata avverbjali ta' maniera, meta ta' ħin, eċetera. Insomma, daw kollha hemm biżibilju minnhom daw. Sissa tkellimna fuq sentenza komplessa. Imma batana sentenza, issa s-sillabu jsejħela sentenza komposta. Jina, frankament, din it-terminoloġija komposta ma toġobni xejn għaliex x'in id-differenza bejn kompost u kumpless. Verament ma toġobnix, imma insomma, kom is-sillabu. Jina nippreferi terminoloġija koordinata, sentenza koordinata. U raġuni illi sentenza komposta tkun magħmula minn żewġ sentenzi jew iktar, sentenza komplessa tkun magħmula minn żewġ sentenzi jew iktar, waħda prinċipali u l-oħra jew l-oħrajn subordinati. Jiġifieri hemm differenza fl-status. Mentri f'sentenza komposta jew koordinata, is-sentenzi ikunu tnejn prinċipali. Anki iżjed jistgħu jkunu, jiġifieri jistgħu joqogħdu waħedhom u xorta jtqisu sentenzi sħaħ. Pereżempju, it-tifla rat il-ġurdin u omma telat fuq is-siġġu. Ara, jiena nista' ngħid biss it-tifla rat il-ġurdin, full stop, jew inkella omma telat fuq is-siġġu, full stop. Ġifieri l-istatus tagħhom ma jinbidilx meta jiena npoġġihom flimkien koordinazzjoni jew sfortunatament f'kompożizzjoni, għalhekk ma nħobbix din il-kelma komposta. Anyway, ġifieri dak imbagħad araw intom. Ħanna ngħid iżjed hawn. Fil-koordinazzjoni jew fil-kompożizzjoni, is-sentenzi jkollhom l-istess status. Waħda mhijiex sottomessa għall-oħra, mentri fis-sentenza komplessa, is-sentenza subordinata ovvjament hija sottomessa għal prinċipali. Issa, u hawnhekk ukoll għandna l-konġunzjonijiet. Relazzjoni bejn sentenzi koordinati, qed naqbes, sorry ftit, ħanna xrid ngħid hawn. Relazzjoni bejn sentenzi koordinati, minkejja li jkollna żewġ sentenzi u bl-istess status, iva, minkejja, mela, qegħdin ngħidu fis-sentenzi koordinati jew komposti għandhom l-istess status, it-tnejn huma prinċipali. Però minkejja dan, xorta jista' jkun hemm xi tip ta' relazzjoni bejniethom, pereżempju, jekk nieħdu tifla rat il-ġurdien u omma telat fuq is-siġġu, veru li jistgħu joqogħdu waħedhom iż-żewġ sentenzi, imma nnutaw illi s-suġġett tat-tieni sentenza, omma, għandu referenza pronominali għas-suġġett tal-ewwel sentenza. Omma, ġifieri omm it-tifla. Ġifieri veru huma prinċipali t-tnej u allura f'ċertu sens huma indipendenti. Imma fil-kuntest mhumiex indipendenti għaliex biex nifhem omma, irrid nifhem x'hemm qabel. Imma sintattikament xorta huma jistgħu joqogħdu waħedhom. F'dan is-sens. Ejja, issa nistgħu nikkoordinaw kemm sentenzi sempliċi bħall-eżempju li rajna, kif ukoll sentenzi komplessi. Mela, l-eżempju li rajna kien it-tifla rat il-ġurdien u omma telat fuq is-siġġu. Issa se naraw it-tifla li tħobb l-annimali, araw għandi sentenza komplessa. Sorry, it-tifla li tħobb l-annimali rat il-ġurdien. It-tifla li tħobb l-annimali rat il-ġurdien, sentenza komplessa. U omma telat fuq is-siġġu biex ma jiġix ma saqajja. U hawnhekk issa għandi sentenza komplessa oħra. Fil-ewwel każ, it-tifla li tħobb l-annimali. Ara, flok pereżempju għandi t-tifla kuraġġuża, flok aġġettiv għandi li tħobb l-annimali. Mela dik hija sentenza subordinata aġġettivali. It-tifla li tħobb l-annimali rat il-ġurdien. Issa, u omma telat fuq is-siġġu, flok malajr, pereżempju flok l-avverb malajr għandi biex ma jiġix ma saqajja. U allura biex ma jiġix ma saqajja hija sentenza subordinata avverbjali qiegħda flok avverb. Fl-ewwel waħda għandi aġġettivali u fit-tieni għandi subordinata avverbjali.
subordinata avverbjali biex ma jiġix masaqajja. Qegħdin taraw kif l-identità x'tip ta' sentenza subordinata għandi nasal għalih bis-saħħa x'in il-kelma bħalissa ta' sostituzzjoni. X'nista' nissostitwixxi flok dik is-sentenza subordinata. Sfortunatament, ikollna każijiet fej sentenza subordinata nista' nissostitwiha kemm b'aġġettiv kultant kif ukoll b'avverb jekk mhux ukoll b'nom. Allura mbagħad jidħlu kriterji oħrajn tal-ġenni, ġifieri iswa għandek foresta sħiħa ta' affarijiet. Mhux se nidħol fihom. Issa, konġunzjonijiet koordinattivi issa aħna ndorrin blu. It-tifla rat il-ġurdin u omma telat fuq is-siġġu. Imma għandna oħrajn. Pereżempju, it-tifla sejħet lil-ġurdin. Imma omma qabdet xkupa. Ara hemmhekk imma diġà turik x'inhu ġej. Ġifieri xi ħaġa opposta għall-tifla sejjaħ lil-ġurdin. Ejja issa ħellu ejja issa mela le twerżieq u xkupa biex nafġu. Jew, tista' toqgħod magħna jew tmur għal rasek, ara. Ġifieri dawn il-konġunzjonijiet għandhom dan l-effett illi dak li qed jikkonġunġu fil-prinċipju huma indipendenti minn xulxin, mhumiex sottomessi għal xulxin. Fil-fatt jiena nista' ngħid tista' toqgħod magħna full stop jew inkella tmur, insomma mbagħad tiġi mur għal rasek. Ġifieri xorta jkun hemm xi tip ta' relazzjoni. Hemm oħrajn konġunzjoni koordinattivi imma m'iniex se nidħol fihom hawnhekk biex insommuha sempliċi. Iva jew taqdi dmirek jew titlaq issa stess. Ara, hemmhekk ukoll. Issa mbagħad kieku jħassra jkun ftit mistoqsijiet qabel ma naqelbu l-folja u niġu għal affarijiet daqsxejn oħra komplikati, jkun tajjeb ħafna biex inkomplu niċċaraw ftit. Jekk hemm xi ħadd li għandu xi diffikultà veru nieħu gost jaħsra li jesprimi. Iva jekk hemm min jixtieq jagħmel xi kumment jew jistaqsi xi ħaġa tistgħu ta' ġifieri anke biex tiċċaraw forsi xi punti milli għamilna s'issa. Għamlu kuraġġ ħasra ħalli tagħtuni okkażjoni nkompli nispjega ftit. Prof, naħseb id-diffikultà kif ħanaddu dan lill-istudenti li l-idea ta' sentenza għal-jom illum il-ġurnata ma nafx hija kważi ineżistenti għaliex anke fil-mod kif jippreżentaw ix-xogħol tagħhom ma jarfux jagħmlu distinzjoni bejn meta qegħdin jitħattu u meta huma mistennija jkunu formali x'ridu jippreżentaw xi ħaġa bil-miktub u mhux bit-taħdid. Jiġifieri hemm inħoss li hemm ġenn qisu sħiħ f'moħħhom għaliex lanqas ħafna minnhom huma konxi tad-differenza bejn it-taħdid u l-kitba sepp wara kemm se naslu magħhom biex nispjegaw kunċetti daqshekk komplessi. Ġifieri ma nafx l-opinjoni tal-li oħra fi skejjel differenti biex. Jekk hemm xi ħadd li jesprimi ruħu qabel ma nwieġeb, napprezza ħafna ġifieri. Ma jimpurtax ħan nwieġeb lilek Massimiljana. L-ewwel nett ovvjament jiena m'iniex qiegħed nippretendi li dan il-PowerPoint ittuh l-tfal fil-klassi. Hawnhekk qegħdin aħna nitkellmu mal-għalliema u x'hekk, jiġifieri l-importanti li l-għalliema jifhmu dak illi mbagħad iridu jażlu minnu biex jgħallmuh. Imma kemm tista' tissimplifika għaliex inti diġà simplifikajt inħoss ħafna ċerta terminoloġija bil-fors ovvjament irridu nesponuhom għaliha. U minnha nfisha diġà hija komplessa biex jifhmuha. Ġifieri jiena qed nifhem li qed tgħid eżatt, imma it-terminoloġija minnha nfisha hija tqila, l-kunċettu tqil. Ġifieri ma nafx kemm tista' tissimplifikah iktar mill-mod kif inti fissirtu lilna, jiġifieri. Ara, l-ewwel nett ħalli nkun ċar fuq
ħaġa waħda. Fil-bidu tal-preżentazzjoni jiena tkellimt fuq ċertu premessi li fil-fema tiegħi jgħinu lil dak li jkun jagħmel sens minn dak li kien ġej wara. Meta tkellimt fuq id-differenza bejn forma u tifsir u intonazzjoni, pereżempju, dak mhux qegħdin fis-sillabu, jiena semmejthom biex dak li jkun b'mod intelligenti jifhem dak li kien ġej wara. Ġifieri naħseb jiena l-importanti l-ewwel li l-għalliem ikun komdu b'daw il-kunċetti u jifhem għaliex qed ngħidu dak li qed ngħidu. Issa mbagħad l-isfida naturalment hi kif se tippreżenta dawk l-items li huma strettament fis-sillabu. Ma nafx, pereżempju, jiena nsib illi meta nagħti dak l-eżempju tal-intonazzjoni qed inkellem il-qattusa u qed ngħidilha li se noftqilha għajnejha u nqattalha widnejha u nġebdilha demba u qed tiġi biex inmellisa, il-klassi tinfaqa' titħaq. Ġifieri dik hija xi ħaġa pereżempju li forsi tista' tikkomunika xi ħaġa biha biex turi differenza bejn lista ta' kliem u sekwenza ta' kliem li tagħmel sentenza. Mbagħad pereżempju il-fatt li jiena semmejt 3 tipi ta' sentenzi subordinati li jikkorrispondu għal nom, għal aġġettiv u għal avverb u normalment insib illi l-kunċett ta' nom, aġġettiv u avverb bejn wieħed u ieħor mhuwiex daqshekk jiġifieri l-bogħod minn dak li jistgħu jilħqu tfal fil-klassi. Ma nafx. Forsi l-avverbju ftit iktar komplikat, nom u aġġettiv, l-avverbju ma nasab ħarira iktar. Però mbagħad jiġifieri il-bottom line li jiena ma speċjalizzajtx mbagħad fil-pedagoġija, ġifieri dik mbagħad jiena mitluf hemmhekk daqsxejn, ġifieri hija l-kreattività tal-għalliem fil-klassi li mbagħad irid jara kif se jibbriġġja daw il-kunċetti. Prof, ħan ikkommenta jekk ma jimpurtax. Naqbel miegħek perfettament. Jiġifieri l-iskop kif attinti kien biex aħna l-ewwel aħna bħala għalliema nissudaw daqsxejn iktar fuq is-suġġett għax jista' jkun li kollha kemm aħna is-suġġett isna għamilnieh l-università u mbagħad tlaqnieh. Allura isna ridna nerġgħu nifriskaw anke l-memorja tagħna biex inħossu iktar konfidenti. Naqbel miegħek ukoll fuq il-kreattività, jiġifieri naħseb għandna nkunu wkoll selettivi, jiġifieri nieħdu dan li bdejt tgħid inti fuq is-subordinata. Ma narawx li hemm għalfejn noqgħod ngħidulhom din hija subordinata, aġġettivali, avverbjali, sempliċement ikollhom l-idea li hemm sentenza prinċipali u sentenza oħra li hija subordinata. Jiġifieri li kemm ikollhom idea tal-għażla. Ovvjament dawn ukoll tajbin li waqt il-prattika, jiġifieri anki fi prattika ta' sentenza ta' qari hemm paragrafu qed nanalizzaw, nistgħu narawhom fi prattika. Jiġifieri nissimplifikawhom kemm jista' jkun u anke kif mal-prof konna qed nikkomunikaw aħna u rejni anke s-sillabu x'qed jitlob mill-istudenti eċċetera. Bażikament huma jridu jarfu is-sentenza kif inhi mibnija u x'hemm fiha, ma jridux jispjegaw f'dan id-dettalji eċċetera. Jiġifieri anki aħna noqogħdu attenti isu aħna qed investejna f'din il-biċċa tax-xogħol iktar bħala konfidenza għalina. Aħna nħossuna konfidenti fis-suġġett u meta nkunu qegħdin nispjegaw, inħossu li l-affarijiet nafuhom daqsxejn aħjar. Iktar mill-istudenti ħanimlewhom b'dawn id-dettalji kollha, pereżempju kif qed nara di slide ta' qudiemna. Il-konġunzjonijiet koordinattivi. Aħna lina biex nifhmu x'qed jiġri fis-sentenza, imma mhumiex dettalji li għandna nwaslu lill-istudenti. Ġifieri noqogħdu ftit attenti sa fejn se nagħtuhom għax ovvjament kif kollha kemm aħna qed naqblu li ċerta dettalji u kif qed tgħid anke inti prof, ħafna drabi dan huwa bidu inti qed tużi tgħid hemm foresta sħiħa, ġifieri daqq ma tista' teżawrixxi is-suġġett 100% mhux hekk? Ekku, grazzi ta' din li xisima. Nifhem però li mhuwiex suġġett faċli ġifieri u fl-istess ħin naqbad ngħid hija ħasra illi isu nwarbuh għax
tant jikkonċernana mill-viċin, tant huma affarijiet li nagħmlu l-ħin kollu, kull sekonda taħ anki meta ma nitkellmux inkunu qegħdin naħsbu, ħafna drabi naħsbu bis-sentenzi f'moħħna wkoll. Ġifieri dnub isu illi kif naqbad ngħid, awtomatikament isna nibblukkaw il-barra minn moħħna insomma. Jekk tippermettuli, Anne-Marie, forsi aneddotu żgħir, meta kont jiena fis-sekondarja, aħna kien jgħidulu parsing. Naturalment ma kienx parsing tal-Malti, fi żmieni parsing tal-Ingliż. U parsing bażikament kien li taqsam is-sentenza fil-partijiet kostituttivi tagħha, inkluż sentenzi subord. U m'għandekx idea kemm kont nobodu dan is-suġġett jien murajd li wara kelli nispeċjalizza fih. Imma meta għaddew is-snin indunajt għaliex kont nobodu. Għaliex kull mistoqsija li kont insaqsi lit-teacher ma kienx ikun jagħtini tweġiba li tissodisfani għalhekk kont nobodu s-suġġett. Forsi waħda mill-affarijiet li waslitni biex nistudja s-sintassi eventwalment. Tajjeb. Jekk m'hemmx xi interventi oħra, kif qegħdin taraw daw l-interventi huma prezzjuża ħafna biex inkomplu taf inti nagħmlu sens mis-suġġett. Għax nemmen li ovvjament l-għalliem irid ikun ippreparatu ġifieri biex jiffaċċja mbagħad il-klassi fuq dawn l-affarijiet. All right, mela jekk m'hemmx iżjed mistoqsijiet jew forsi mbagħad ikun hemm mistoqsijiet wara. Ħankompli daqsxejn, għax issa ġej element ieħor li se jkun daqsxejn differenti. Sentenzi attivi u passivi. Sissa jekk tiftakru, jekk tinnutaw, ippruvajt jiena niffoka fuq il-forma mhux fuq it-tifsira, ippruvajt isu kemm jista' jkun nitkellem fuq kif niffurmata s-sentenza mhux xi tfisser. Però issa biex nifhmu differenza bejn sentenza attiva u sentenza passiva se jkolli bżonn nindaħħal it-tifsir, se jkolli bżonn nindaħħal il-livell semantiku. U issa naraw kif. Mela, ma s-sintassi se jkollna wkoll indaħħlu s-semantika. Għax irridu nifhmu sew issa biex nifhmu xi ġifieri sentenza attiva u passiva, irridu nifhmu sew id-differenza bejn il-funzjoni sintattika ta' suġġett u oġġett tas-sentenza. U allura qishom funzjonijiet daw ibbażati fuq il-forma u mhux fuq it-tifsira. U id-differenza bejn il-funzjoni semantika ta' aġent u pazjent fis-sentenza u daw issa aġent u pazjent biex nifhmuhom irridu morru għat-tifsir, irridu morru għas-semantika. U allura ħalli nipprevaw niċċaraw daqsxejn daw iż-żewġ livelli differenti. Ħanibdew bl-aġent u l-pazjent. Bażikament l-espressjoni li tfisser min l-azzjoni qed jagħmilha tidentifika l-aġent. U l-espressjoni li tfisser min l-azzjoni qed isofriha tidentifika l-pazjent. Mela, fis-sentenza attusa qabdet din qed tidentifika il-pazjent min l-azzjoni sofrija. Anne-Marie qed jgħid li your internet connection is unstable Awstra. Nispera għadkom qegħdin tisimgħuni. Ftit iżgħira waqaft imma l-bqija kompleta. All right, okay. Ma nafx ġarax ma ċċaqlaqx. Le tinkwetax kompla. Okay. Jiena naħseb illi bejn is-sintassi u s-semantika huwa iżjed faċli nifhmu daw il-funzjonijiet fil-fatt ta' aġent u pazjent milli ta' suġġett u oġġett kif se naraw. Ħalli nieħdu dan il-punt issa, deskrizzjonijiet differenti tal-istess sitwazzjoni. Sitwazzjoni li għadna kemm iltqajna magħha nistgħu nużaw modi ekwivalenti oħra biex infissruha. Fakkarkom li kun qegħdin nitkellmu fuq il-qattusa qabdet il-ġurdien. Mela, jiena fid-dinja għandi din is-sitwazzjoni ta' żewġ annimali
li għandhom din ir-relazzjoni bejniethom ta' qbit. Wieħed qed jaqbad lill-ieħor. Din hija sitwazzjoni u jien għażilt li dis-sitwazzjoni nħares leha u ngħid il-qattusa qabdet il-ġurdien. Ma nista' ngħid ukoll il-ġurdien inqabad mill-qattusa. Bażikament qed ngħid l-istess ħaġa, hija l-istess sitwazzjoni. Jew il-ġurdien qabditu l-qattusa. Ara, differenti, waħda għandi inqabad l-oħra għandi qabditu. Waħda għandi mill-qattusa l-oħra għandi il-qattusa. Jew il-ġurdien qabdet il-qattusa. Ara, modi differenti ta' kif niddeskrivi l-istess sitwazzjoni. Għalkemm nistgħu insibu xi differenzi ta' enfasi bejn dawn il-verżjonijiet kollha, ir-relazzjoni aġent-pazjent bejn il-qattusa u l-ġurdien baqgħet identika. Ġifieri jiena għandi il-qattusa qabdet il-ġurdien u mbagħad dawk it-tlieta l-oħra, il-ġurdien inqabad mill-qattusa, eċetera, kollha differenti minn xulxin fil-forma, imma t-tifsira bażikament baqgħet l-istess. Min kien aġent baqa' aġent u min kien pazjent baqa' pazjent. Min kien qed jaqbad baqa' jaqbad, min kien qed jinqabad baqa' jinqabad. Bażikament. Allura, il-problema issa hi x'inhi d-differenza bejn suġġett u oġġett. Għax waqt illi aġent u pazjent irid nifhem xi jfissru, x'qed jiġri, x'qed ifissru fid-dinja fis-semantika, daw bażikament għandhom x'jaqsmu mal-forma tas-sentenza mhux mat-tifsira. Il-frażi nominali li għandha l-funzjoni sintattika ta' suġġett, il-verb tas-sentenza jaqbel magħha fl-att u fil-ġens. Pereżempju, il-qattusa singular femminil qabdet singular femminil il-ġurdien. Jurini li ma hi l-espressjoni suġġett tas-sentenza. Fil-fatt, kieku is-suġġett tas-sentenza kien il-ġurdien, kien ikolli ngħid qabad mhux qabdet. Araw ta' xejn, ġifieri mill-morfoloġija, minn kif inhi magħmula l-kelma qabdet, qed ninduna li ma hi l-espressjoni soġġettivali tas-sentenza. Hawnhekk m'iniex qed insaqsi min għamel xiex lil min, qed insaqsi biss il-forma qabdet ma xiex ma liema waħda taqbel u taqbel ma l-qattus. Qed taraw kif qed nitkellem fuq il-forma mhux fuq it-tifsira. Anki jekk inbidlu l-ordni tal-kliem, jibqa' ċar li ma hu s-suġġett, pereżempju, il-ġurdien il-qattusa qabdet, ara, xorta baqa li qabdet, ġifieri minkejja li l-ġurdien issa ġiet qabel il-nom il-ġurdien ġie qabel il-qattusa, xorta il-qattusa hija s-suġġett. Naturalment ninnutaw issa id-differenza fl-intonazzjoni bejn iż-żewġ sentenzi. Waħda hija il-qattusa qabdet il-ġurdien. Na. Mentri għandna il-ġurdien il-qattusa qabdet, na. Għadin taraw l-intonazzjoni differenti. Naturalment, native speaker da kollha joħodhom mingħajr ma jagħti kasom, ġifieri. Però l-punt li nixtieq nagħmel hawnhekk huwa dan, ġifieri, illi x'inhu s-suġġett u se jkun l-oġġett ukoll jiddependi mill-forma tas-sentenza mhux mit-tifsira tagħha. U fid-differenza bejn il-passiv u l-attiv se naraw eżempju drammatiku ta' din il-ħaġa. Issa, sentenzi tranzittivi u intranzittivi. Mela, il-frażi nominali li tagħmel parti mill-frażi verbali insejħula l-oġġett. Tiftakru meta konna qegħdin nitkellmu fuq is-sentenza sempliċi, konna għedna li s-sentenza sempliċi hija magħmula minn suġġett u predikat. U l-predikat jista' jkun verbali jew mhux verbali. Issa, meta jkolli predikat verbali, ġo dak il-predikat ikolli frażi nominali. Suġġett plus predikat verbali. Issa, flok is-suġġett issa se npoġġi frażi nominali u flok predikat verbali se npoġġi frażi verbali. U fil-frażi verbali issa għandi qabdet plus frażi nominali.
dik il-frażi nominali id-dominata mill-frażi verbali hija l-oġġett. Il-qattusa qabdet il-ġurdien. Ara, mela, għandi frażi nominali il-qattusa li qed tiddetta x'forma finali se jieħu il-verb qabdet u mhux qabad. Imma mbagħad għandi frażi nominali oħra fi ħdan il-frażi verbali li tiġi l-oġġett tal-verb. Qabdet il-ġurdien. Sentenza bħal din tissejjaħ tranzittiva u fil-grammatika tradizzjonali nsejħula tranzittiva għax ngħidu illi l-azzjoni tgħaddi mis-suġġett tal-ant l-oġġett. Ma dik hija definizzjoni semantika perikoluża għax ma tkoprix il-każijiet kollha ta' suġġetti u oġġetti. Ma nidħolx fiha. Imma sentenza mhux bil-forsi kollha oġġett u tista' tkun intranzittiva, pereżempju, telqet il-qattusa jew il-ġurdien miet. Ara, hawnhekk m'għandix oġġett, għandi sempliċement frażi nominali suġġett tas-sentenza. Il-ġurdien miet, il-qattusa telqet. Hija sentenza intranzittiva. Issa, s'issa rajna aħna illi il-frażi nominali soġġettivali tiddetta kif għandha tkun il-forma tal-verb. Jiġifieri qisu il-suġġett, il-frażi nominali soġġettivali tiddetta il-forma tal-verb. Imma anki fil-Malti anki l-oġġett jista' jaqbel mal-verb mhux is-suġġett biss, raw kif. Barra milli jaqbel mas-suġġett fil-Malti il-verb jista' jaqbel ukoll mal-oġġett bis-saħħa tal-pronomm memus. Il-qattusa qabdet il-ġurdien, hawnhekk għandna sempliċement il-verb qed jaqbel mas-suġġett, qabdet u mhux qabad jew qabdu. Sar għaxaw hawnhekk. Il-qattusa qabditu l-ġurdien, issa hawnhekk barra li għandna l-qbil tal-forma tal-verb mal-forma tas-suġġett, femminil singular ma' femminil singular, issa għandi wkoll il-qbil tal-verb qabditu mal-forma tal-oġġett. Qabditu l-ġurdien, singular maskil. Fil-fatt, il-kelma waħda qabditu fil-Malti tot bħala sentenza sieħa. U fil-fatt, hemm miġbura l-ingredjenti kollha neċessarji biex niffurmaw sentenza tranzittiva. Is-suġġett i understood qabdet u l-oġġett qabditu. U mhux hekk biss, l-intonazzjoni li nagħtu lill-kelma qabditu hija l-intonazzjoni li nużaw ma' sentenza sħiħa wkoll. Ġifieri l-intonazzjoni wkoll qed turina li dik il-kelma komplessa hija sentenza sħiħa. Nittrattawha bl-intonazzjoni bħala sentenza. Għax kif forsi wieħed jista' jinduna, l-intonazzjoni nista' jew nillimita għal tul ta' kelma waħda, jew nillimita jew nestendija għat-tul ta' sentenza sħiħa. Imma il-pattern astratt tal-intonazzjoni huwa l-istess. Issa niġu għad-differenza bej relazzjoni sintattika bbażata fuq il-forma u relazzjoni semantika bbażata fuq it-tifsir. Daw huma rridu nifhmuha indipendenti minn xulxin. Nerġgħu nieħdu s-sentenza l-qattusa qabdet il-ġurdien. Għandna il-funzjoni sintattika tas-suġġett abbinata mal-funzjoni semantika tal-aġent. Mela, fis-sentenza l-qattusa qabdet il-ġurdien, is-suġġett huwa l-qattusa u dan nafuh għax qabdet il-verb qabdet għandu l-forma singular femminil bħal il-qattusa bħal suġġett. Issa, u dan is-suġġett huwa wkoll semantikament l-aġent min qed jagħmel l-azzjoni. Funzjoni sintattika tal-oġġett, il-ġurdien, qabdet il-ġurdien huwa l-oġġett, hija abbinata mal-funzjoni semantika tal-pazjent. Issa ħafna drabi aħna min għalina il-suġġett
huwa jurina l-aġent, mentri mhux veru xejn. Għax is-suġġett ma jurunix semantika, ma jurinix funzjoni semantika, jurina funzjoni sintattika. Araw kif. F'din is-sentenza, il-kellim jażel il-qattusa bħala protagonista tas-sitwazzjoni. Mela, qed jibda biha il-qattusa, ġara, xini, il-qattusa, ġara, il-qattusa qabdet il-ġurdin. Mela għandi din is-sitwazzjoni fid-dinja ta' daw iż-żewġ annimali u għażilt illi isni iċ-ċentru tal-attenzjoni tiegħi niffukaħ fuq il-qattusa li qed tagħmel l-azzjoni. Imma jiena jista' jkolli deskrizzjoni differenti tal-istess sitwazzjoni. Per eżempju, nista' nagħżel protagonist differenti billi flok nibni sentenza attiva, nibni sentenza passiva. Il-ġurdien inqabad mill-qattusa. Ara, issa l-attenzjoni tiegħi u ta' min qed nindirizza, mhux fuq il-qattusa, eżjed issa qed nibda qed nieħu l-punt di vista tal-ġurdien. Qed nara xi ġralu l-ġurdien mhux għamlet il-qattusa primarjament. Issa, bħala suġġett tas-sentenza issa għażilna l-pazjent, mhux l-aġent. Qegħdin taraw kif allura il-funzjonijiet semantiċi huma indipendenti mill-funzjonijiet sintattiċi, tant huma indipendenti illi s-suġġett daqqa jista' jkun l-aġent. Imma hekk is-suġġett huwa l-pazjent. Ara, ġifieri fis-sentenza il-qattusa qabdet il-ġurdien, skużawni. Fis-sentenza il-qattusa qabdet il-ġurdien, jiena kelli l-aġent li kien is-suġġett, imma issa il-ġurdien inqabad mill-qattusa, il-qattusa mhix suġġett iżjed, fil-fatt suġġett għandna il-ġurdien. Ara, ġifieri jekk inti suġġett, il-frażi nominali tkun suġġett, ma jfissirx illi din il-funzjoni ta' suġġett bil-fors titfisser l-aġent, għax fil-fatt hawnhekk is-suġġett ta' sentenza qed ifisser il-pazjent. Il-pazjent issa poġġejnieh bħala protagonist. Bis-sentenza attiva qed niffoka fuq il-qattusa bħala l-aġent. Mentri fis-sentenza passiva qed niffoka fuq il-pazjent bħala protagonista u poġġih bħala suġġett tas-sentenza. Mhux hekk biss, jekk inqabblu s-sentenza attiva il-qattusa qabdet il-ġurdien mas-sentenza passiva, fis-sentenza attiva iż-żewġ frażijiet nominali huma obbligatorji, jekk jiena nieħu ħanerġa' mmur lura malajr il-qattusa qabdet il-ġurdien hemmhekk, il-ġurdien ma nistax inħallih barra, ma nistax ngħid il-qattusa qabdet, irid ngħid il-qattusa qabdet il-ġurdien. Mentri jekk immur għal sentenza passiva, il-ġurdien inqabad mill-qattusa, jiena nista' nieqaf wara nqabad. Il-ġurdien inqabad, u xorta hija sentenza sħiħa, tantu hekk illi mill-qattusa hija espressjoni fakultattiva, nista' ħallija barra. Ara kemm iffukajna issa fuq il-protagonist il-ġurdien, tant illi l-aġent il-qattusa nista' nħallija barra mis-sentenza. U din hija allura d-differenza bażika bejn sentenza attiva u sentenza passiva. Sentenza attiva tagħti prominenza lill-aġent billi tpoġġih suġġett tas-sentenza, mentri sentenza passiva tagħti prominenza lill-pazjent billi tpoġġi l-pazjent bħala suġġett ta' sentenza intranzittiva fil-fatt, waqt illi il-qattusa qabdet il-ġurdien hija sentenza tranzittiva, għandi bżonn kemm il-frażi nominali soġġettivali kif ukoll il-frażi nominali oġġettivali. Fis-sentenza passiva, frażi nominali waħda biss għandi bżonn strettament, u allura tiġi sentenza intranzittiva, il-ġurdien inqabad. Il-pazjent poġġejnieh bħala protagonist fis-sitwazzjoni.
qed nifukaw mhux iktar fuq il-qattusa bħala l-aġent x'għamlet, imma fuq il-ġurdien bħala pazjent x'ġralu. Fukar differenti. Issa mela, kif għadna, is-sentenza attiva il-qattusa qabdet il-ġurdien, il-funzjoni semantika tal-aġent abbinajnija mal-funzjoni sintattika tas-suġġett. Mentri fis-sentenza passiva l-ġurdien inqabad mill-qattusa, il-funzjoni sintattika tas-suġġett abbinajnija mal-funzjoni semantika tal-pazjent. Fis-sentenza attiva qed niffukaw fuq x'għamel l-aġent, fis-sentenza passiva qed niffukaw fuq x'ġralu il-pazjent. Issa, qabel ma mmorru għal xi ħaġa oħra fuq id-diskors dirett u indirett, hemm xi mistoqsijiet fuq hekk, hemm ħafna żed xi ngħidu ta' ġifieri fuq dawn ma dan huwa qisu l-minimu. Fl-esperjenza tiegħi ħafna nies isibuha diffiċli biex jiddistingwu bejn suġġett u aġent. Għalihom suġġett u aġent ifisser l-istess ħaġa. Meta ssaqsi x'inhu suġġett, ħafna nies jgħidulek min jagħmel l-azzjoni. Da mhux veru. Is-suġġett huwa sempliċement funzjoni sintattika fih dan is-sentenza. Huwa semantika li tgħidlek x'qed jagħmel l-aġent. U kif rajna, mhux bil-fors li l-aġent ikun is-suġġett tas-sentenza. Fil-fatt qegħdin ngħidu illi sentenza attiva hija sentenza fejn l-aġent ikun is-suġġett tas-sentenza, mentri sentenza passiva hija sentenza fejn il-pazjent ikun is-suġġett tas-sentenza. U hekk allura naraw ċar kif il-funzjonijiet sintattiċi suġġett-oġġett huma indipendenti kompletament mill-funzjonijiet semantiċi ta' aġent u pazjent. Anne-Marie, forsi nindirizza lilek. Forsi ma tridx forsi mill-esperjenza tiegħek issemmi xi diffikultajiet u qabel ma karatteristiċi fuq hekk qabel ma ngħaddu għal topic li jmiss? Mhux li naf b'diffikultajiet partikolari, naħseb kif spjegajta tajjeb. U naħseb li huwa biżejjed bħala idea biex jifmu d-differenza bejn suġġett u oġġett u aġent u pazjent. Diġà jkollna idea tagħhom anke meta jsiru jinnaf jinnaf it-topic tal-partiċipju attiv passiv, l-idea ta' pazjent jirċievi. Jiġifieri naħseb dat tip ta' diskors diġà qiegħed hemm b'xi mod fil-lezzjonijiet. Jiġifieri u ma naħsibx għandna l-fejn nidħlu iżjed fid-dettall, jiġifieri naħseb li huwa biżejjed għalina. Bħala diffikultajiet essax mhux qed jiġini xejn f'moħħi partikolarment. Ġieli kellna din id-diskussjoni ma' xi għalliema jidher li saftit ilu xi ħadd saqsina fuq din id-distinzjoni suġġett, oġġett u aġent u pazjent. Fajna niftakru l-eżempju tiegħek tal-qattus u l-ġurdien, allura spjegajna qabel battinna l-PowerPoint kien ġadda minn moħħna. Kit, tat-tart jixtieq jgħid xi ħaġa, tista' tistaqsi Kit, ta'? Jiena li xtaqt ngħid proprju forsi xi suġġeriment aktar mill-mistoqsija. Jekk l-istudenti jkunu forsi diġà midħla mal-forum verbali u mal-partiċipju passiv, naħseb din id-differenza bejn attiv u passiv inkunu nistgħu nispjegaw aħjar. Għaliex jekk tgħaddi għal passiv u mbagħad tindikalhom li ma huma l-forum passivi, pereżempju il-5 forma, s-6 forma, s-7, it-8, jew mbagħad tagħmilhom referenza għal partiċipju passiv, mela mbagħad din id-distinzjoni bejn attiv u passiv ma toħroġ aħjar. Issa minix 100% ċert, Kleru Emery, ma naħseb l-attiv u l-passiv ħanalmuh fid-9 sena u xekk. Ment le? Le. Jidher li għamennihom fl-10 sena. Speċjalment minħabba l-passiv, minħabba dak li qed tajt inti. Jiġifieri il-forum li huma l-passivi bħas-7 form, eċċetera, jkunu qegħdin fl-10 sena wkoll.
Ġifieri żammejniehom ma' dat topics li qed issemmi inti kif biex l-idea ta' passiv toħroġ minn hemm. Ma tkunx isalja weħeda. Ħafna ħjarek, jiena isni meta beda jispjega fil-bidu qed tara mela faċli, attiv, passiv, sempliċi, imma meta mbagħad tibda tidħol f'dettall tirrealizzara li kif tlest il-forum u tlest il-partiċipju, l-affarijiet tkun ħafna ħfef imbagħad. Ekku, Kit, jekk tippermettili kumment, hawnhekk inti poġġejt subajk fuq problema perenni tal-bajda u t-tiġiġa. Għaliex nixtieq jiena xi ħadd tifhemni kif nista' nispjega d-differenza bejn pereżempju l-ewwel forma u t-tieni forma. Semantikament, meta tqabbilha mas-seba' forma pereżempju, mhux xorta għandek bżonn il-kunċett ta' attiv u passiv. Ġifieri napprezza li l-għalliem m'għandux biċċa xogħol faċli għax tibda minn fejn tibda u tipposponi kemm tipposponi, id-diffikultà qiegħda hemm. Għax fil-fema tiegħi ġifieri biex tispjega adegwatament id-differenza bejn qabad u inqabad, kif nista' nagħmilha jien u waħda ngħidilha l-ewwel forma l-oħra nagħmilha seba' forma mingħajr ma jkollhom l-istudenti idea ta' x'inhu attiv u passiv u aġent u pazjent. Pereżempju. Ġifieri nissimpatizza ħafna mal-għalliem illi għandu din x'naqbad ngħidilha problema ma narejx soluzzjoni, frankament. Il-problema wkoll li naturalment li l-lingwa ngħidula closed system, ġifieri li inti biex tistudja m'hemmx punt wieħed li loġikament jiġi qabel ieħor, tista' tibda mill-fonetika jew tista' tibda mis-sintassi għax biex tispjega s-sintassi ultimament għandek bżonn il-fonetika u biex tispjega l-fonetika ultimament għandek bżonn is-sintassi. Ġifieri hija ċirkolari, hija sistema magħluqa li inti b'xi mod trid tippenetra l-ġo fiha u tibda minn x'imkien, però tibda minn fejn tibda fil-prinċipju u r-riżultat huwa l-istess. Hija diffikultà kbira anke għal-lingwisti ta' ġifieri, fil-fatt, kif naqbad m'hemmx preċedenza loġika bejn il-fonetika u s-sintassi, pereżempju, tibda minn fejn tibda, għandek problema għax tkun konxju tal-livelli l-oħra. Ma tistax tistudja l-fonetika mingħajr il-kuntest sintattiku tas-sekwenzi ta' ħsejjes li okkorru flimkien. U l-istess, insomma, sintassi, eccetera. Hija diffikultà ma naralix soluzzjoni, frankament. Mela, forsi nistgħu nkomplu allura. Jekk m'hemmx kummenti oħra fuq dil-biċċa naħseb nistgħu nimxu tajba. Right. Naħseb l-aħħar biċċa din, id-diskors dirett. Hawnhekk ma nasibx li kien hawn xi problemi speċjali għalmenu meta żomma sempliċi. Il-kelliem jirriproduċi dak li qal ħaddieħor kemm jista' jkun kif qalu u fil-kitba jqiegħdu bejn il-virgoletti. Mela allura oħti qalet mela ma kellekx tmur tixtri dalgħodu diskors dirett. Minnu fih is-surġent ordnalu ejja hawn issa. Hekk stqarr l-akkużat jaħasra m'għandix tort. Imma tieħbux lieh mhux veru rajtek jien stess. Mela essenzjalment il-kelliem qed jirriproduċi dak li qal ħaddieħor. Ġifieri qisu fid-diskors dirett isu għandna żewġ kelliema, Wieħed huwa l-kelliem attwali u l-ieħor huwa l-kelliem illi il-kelliem attwali qed jirriproduċi Tipikament jintużaw verbi li jfissru xi tip ta' taħdid. Qal, saqsa, ordna, irrakkonta, stqar, xela. Mentri fid-diskors indirett issa iktar milli nirriproduċu kelma b'kelma dak li qal ħaddieħor, il-kelliem issa b'xi mod qed jgħidu fi kliemu. Allura minn oħti qalet mela ma kellekx tmur tixtri dalgħodu, naslu għal xi ħaġa hekk. Oħti
qalet li kellek tmur tixtri dal-għodu le, jew inkella uħti saqsiet jekk kellekx tmur tixtri dal-għodu. Ara, id-differenza. Ninnutaw kif inbidlet ftit il-forma tal-mistoqsija oriġinali li f'dal każ qed tippretendi tweġiba li taqbel ma dak li qed jgħid il-kelliem. Sorry. Ejwa, x'għamiltaw? Sorry, ħawwat. Inbidlet fit il-forma u tal-mistoqsija oriġinali qed ngħid hawnhekk. Mela ma kellekx tmur tixtri dal-għodu qal li kellek tmur tixtri dal-għodu le? Dik il-le fil-fatt huwa mekkaniżmu fil-Malti biex qed jikxef x'qed jippretendi l-kelliem li għandha tkun ir-risposta. Mentre qabel kelli mela ma kellekx tmur tixtri dal-għodu, ara ġifieri żewġ espressjoni differenti li f'kuntesti differenti ma għandhom l-istess funzjoni biex nmur lura dak li kienet qalet x'isimha Massimiljana li qed tippretendi tweġiba ta' qbil. Mela ma kellekx tmur tixtri dal, żgur li kelli mmur nixtri dal imma bla bla bla. Mistoqsija li qed tippretendi tweġiba ta' qbil. Issa, bejn dak li jgħid il-kelliem u t-taħdid li jirrapporta, ninnutaw qasma ta' dak li qed jiġri. Hemm żewġ kelliema differenti involuti fid-diskors dirett. Ma kellekx tmur tixtri dal-għodu, ara l-intonazzjoni qed taqsamina fit-tnejn. Imma fid-diskors indirett l-intonazzjoni tibqa' sejra fuq is-sentenza komplessa kollha mingħajr ebda qasma. Uħti qalet li kellek tmur tixtri dal-għodu le, hawn il-kelliem dak li qal ħaddieħor donnu qed jagħmlu tiegħu u naturalment qed jaqbel miegħu wkoll għax issa il-pretenzjoni li min kien veru kellu jmur jixtri qed joħodha fuqu dan il-kelliem. Uħti qalet li kellek tmur tixtri dal-għodu le, mela x'qed tistenna jisamu, pereżempju. Qegħdin taraw? Sekonda. Di fuq l-intonazzjoni. Mela fl-ewwel każ tal-każ tad-diskors dirett għandna isu żewġ patterns ta' intonazzjoni ta' żewġ sentenzi. Uħti qalet, mela ma kellekx tmur tixtri dal-għodu hemm dik il-break. Mentri l-oħra għandna pattern wieħed, uħti qalet li kellek tmur tixtri dal-għodu le? Issa. Sentenzi subordinati nominali, dina għalikom mhux għal-tfal fil-klassi. Fejn il-kellim jirriproduċi x'intqal bis-saħħa tad-diskors indirett, tiġi sentenza subordinata nominali oġġett tal-verb qal, stqar, etc. Sieħbu xlieħ rajtek jien stess. Mela hemmhekk għandi pereżempju sieħbu xlieħ xilja. Minflok xilja għandi sieħbu xlieħ li kien raħ u stess. Ara, id-diskors indirett jinvolvi ma f'dal każ sentenza subordinata nominali. Sieħbu xlieħ is-sentenza prinċipali li kien raħ u stess, sentenza subordinata nominali oġġett tal-verb xela.